Il-viżjoni ekonomika mħabbra mill-Prim Ministru Robert Abela tlieta filgħodu waqt laqgħa tal-Kabinett fil-Kamra tal-Kummerċ hija waħda li ser twassal għal ekonomija iżjed sostenibbli u li tadatta l-isfidi u għat-tibdil tal-futur. Qal l-ekonomista Philip von Brokdorf dwar il-5 prinċipji li fuqhom ser tkun imsejsa l-viżjoni ekonomika tal-Gvern għas-snin li ġejjin. Viżjoni msejsa fuq il-governanza tajba, it-tkabbir ekonomiku bi kwalità ta' ħajja aħjar għal Maltin u Lawċin, l-edukazzjoni, titjib infrastrutturali u l-mira li pajjiżna jkun ħieles mit-tniġġis tal-karbonju sas-sena 2050. Biex ngħidlek xi ħaġa li hija komuni għal ħames punti jew 5 pilastri biex ngħidlek, li huwa l-aspett tal-ekonomija sostenibbli. Ġifieri biex inti kollok ekonomija sostenibbli, tkollok ekonomija soċjali, ġifieri allura tinvesti fil-qasam soċjali, tkollok ekonomija li tinvesti ħafna u ħafna fir-riżorsi umani. Huwa rrifletta dwar l-importanza tal-pilastru tal-edukazzjoni f'din il-viżjoni fi żmien fejn l-ekonomija qed tinbidel. Stqar li dan ikun investiment fiż-żgħażagħ Maltin u Lawċin fi żmien fejn l-ekonomija globalment qed tinbidel b'ritmu maġġel ħafna. Għandek ekonomija qed tinbidel mod b'ritmu maġġel ħafna, speċjalment fil-qafas ta' ekonomija diġitali. Allura ħtieġa allura li nħejju żgħażagħ tagħna biex ovvjament jsibu impjiegi u kif ukoll naturalment jiffaċċjaw realtà ġdida illi biex ngħidlek se tkun magħna u tiġa qiegħda magħna biex ngħidlek imma żgur li se tkompli tkun ta' importanza kbira għall-ekonomija tagħna. Stqar li dawn il-prinċipji isibu bilanċ tajjeb u joffru futur sostenibbli għall-ekonomija, dan kif irrefera għal miri ambizzjużi ambjentali li huma parti minn din il-viżjoni ekonomika tal-Gvern. Naturalment għandek l-aspett ambjentali wkoll u allura marbuta magħha l-kwalità ta' ħajja. Again, naħseb dik hija marbuta wkoll mal-fondi Ewropej għal Green Deal, ġifieri, illi se jkun hemm miljuni ta' fondi li jista' jintużaw proprament biex jsir investiment fil-qafas ambjentali biex innaqsu ovvjament il-carbon footprint f'pajjiżna imma wkoll inkunu iktar effiċjenti. L-ekonomista Philip von Brokdorf spjega li f'dan iż-żmien fejn il-pandemija ġabet element ta' inċertezza huwa importanti li pajjiżna jkollu viżjoni li tħares lejn il-futur fit-tul biex ikomplu jinelbu l-isfidi.